Is-sieħba tal-kap tal-Oppożizzjoni, Kristina Ketkuti, kitbet fit-Times of Malta li l-għażla ta' 3 ta' Ġunju mill-poplu Malti ma kienitx għal ġid komuni. Filwaqt li fl-istess artiklu kitbet li ma rebaħx Joseph Muscat u l-missjoni tagħha u Simon Busuttil hija kompluta. Fil-kolonna regolari tagħha fit-Times of Malta, Ketkuti qalet li kienet involuta direttament fil-kampanja elettorali u dan mhux għax is-sieħba ta' Simon Busuttil. Iżda għax għażlet li tkun involuta għax kienet ispirata mill-kawża. Skont Simon Busuttil ma rridx politika tal-pjaċiri. Imma kitbet li l-poplu ċaħad dan kollu. People did not vote for the common good, kitbet Ketkuti li qalet li l-poplu għażel dawk li sejħet booty handouts. U fil-waqt li s-suktat tgħid li l-poplu għażel ħażin qalet li l-veru rebbieħ mhux dak li rebaħ akkosta kollox u skont biex għamel hekk uża il-power of incumbency. Skont ir-rebbieħ u dak li tassaħħa l-qlub, naturalment kienet qed tirreferi għas-sieħeb tagħha. Fi kliema il-missjoni ikompluta għax bis-saħħa tal-Forza Nazzjonali u Simon Busuttil in-nies qamu mill-apatija u jridu jagħmlu d-differenza. Tant li qalet li mit-telfa, waħda mill-ikbar għall-Partit Nazzjonalista fl-istorja, tgħidx kemm nies qed jersqu l-quddiem biex joffru kontribut.